Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Serta tajba minn ftit uħor ser jibda prime time tal-lejla. Lejla ser nospita lill-attur Peter Gallia. Aktar kmini din sena lil Peter rajnih jagħmel biċċa xogħol impeccabbli meta kien protagonista fil-produzzjoni teatrali Drago. Produzzjoni teatrali li kienet ibbażata fuq il-ħajja taċ-champion tal-snooker Tony Drago. Xi ħaġa interessanti dwar Peter hija li jibda l-ġurnata tiegħu sajf u xitwa b'xawer kiesħa u jeqpa' jom fil-baħar kemm fis-sajf kif ukoll fix-xitwa. Lejla rrid niskopri minn meta bdiet din id-drawwa u għalfejn jżomm din id-drawwa Peter. Niltaqgħu ma' Peter minn hawn ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Ommima, nutrienti u konvenienti. Make this Christmas extra special with a hamper by Camilleri Tal-Hello. Your event made perfect with Camilleri Catering. Nilqakom għal prime time illum jinżel uffiċjalment is-separju fuq ix-xahar ta' Novembru. Għada jibda Deċembru u uffiċjalment jibda l-istaġun tal-miliet. Għada nibdew niftħu l-bibien iż-żgħar tal-kalendarju tal-avvent. Niftakar li meta kont żgħir dejjem kont niftaħ iktar mill-libieba jew tnejn kuljum u mbagħad fl-aħħar tax-xahar kont ninqabad li niftaħ ħafna bibien f'daqqa. Illejla il-mistieden tiegħi l-attur Peter Gallia. Sena ta' tajba, Pete, kif int? All right, tajjeb, grazzi. Grazzi għalli ċettajt l-istedina tiegħi tista' takkomoda ruħek. Pete, għada jibda l-aħħar xahar tas-sena. Ma nafx hekk taqbilx miegħi dis-sena taret. Dis-sena verament taret, kienet mimlija ħafna affarijiet u Imma l-mama tiegħi taf xtejt, Pete, il-mama tiegħi tgħid li żmien ma jgħaddix meta tkun inkwetat. vera, ġifieri meta tkun busy u jkollok ħafna affarijiet x'tagħmel itir. Wara li għamilna sena u nofs sentej vera kwieti, issa din sena issa l-ħajja reġgħet ġiet lura. Wara l-pandemija u hekk għarġin isna ġejn lura n-normal. Kenna bżonn. Kenna bżonna żgur. Pete, għandi bżonn id-dettalji biex inkompli ma' tradizzjoni ta' prime time biex nirreġistrak isem ikun jom? Peter Gallia. Peter Gallia. Data ta' twelid? Novembru 22. Mela l-ġimgħa li għaddiet iċċelebrajt. Ejwa, kelli. Liema sena? Fin-1964. 1964. Dal-waqt deħra l-50, Pete. Għal-50. Le, qed nikkalkula ħażin, għaddejt ħażin. Ħażin. Qed tgħix il-ħamsinijat. Il-ħamsinijat. Tgħix il-ħamsinijat. Fl-aħħar tagħhom. Fl-aħħar tagħhom. Tnejn oħra u. Però isma' 50s are the new 40s jgħidu. Jiena naħseb dal-aħjar żmien ta' ħajti li qed inħossni. Mela taqbel magħhom min jgħid 50s are the new 40s. Definitely. Fejn inti wieled, Pete? Jiena twilit l-imtarfa. L-imtarfa, residenti. Issa palissa noqgħod il-fgura. Fgura. Professjoni. Attur. Attur. Pete, Marzu li għadda rajnik tagħmel biċċa xogħol impeccabbli meta kont protagonista fil-produzzjoni Drago. Produzzjoni li kienet ibbażata kompletament fuq il-ħajja taċ-champion tal-snooker Tony Drago. Ma kienx produzzjoni teatrali konvenzjonali, mhux is-soltu teatru. Le. Differenti ħafna. Kienet għamilnija ġo Kazin tal-banda tal-Avallett il-Belt fej s-soltu jilabu snookers, kellhom ineħħu iż-żewġ snookers il-kbar li kellhom, jagħmlu wieħed fin-nofs u joħolqu seatings fuq kull naħa. Ġifieri mhux soltu. Fil-produzzjoni bħala attur hemmhekk lilek biss rajna? Iva, jiena kont l-unika attur. L-iskript kemm kien twil? Għalija kellu xi 60 paġna, ġifieri b'kollox il-performance kienet sija u xi 15 minutes. Meta wasal l-iskript fidejk, 60 paġna, trid titgħallimha kollha bl-amment, x'kien l-ewwel ħsib li għadda minn rasek? Fi 3 ġimgħat. Mhux rid tinsabbat rasi mal-ħajt. Għax kif jista' jkun. Imma bejn id-direzzjoni ta' Sean Buħaġar u bejn il-persistenza tiegħi nnifsi li rrid nagħmel prestazzjoni tajba,
Minn filgħodu sa flaxija naħdem fuqha. Pete, biex interpretajt lil Tony Drago, biex ovvjament stajt tagħmel il-mannerisms tiegħu, titkellem bħalu, x'tattika użajt, kif irnexxelek tistudjaha? Iltqajt miegħu l-ewwel nett fil-Snooker Academy il-Ħamrun. U lab ftit snooker hemmhekk u ta' ftit tips. Għax bonus, tajb li dejdu li bonus għalik kienet li inti vera telab il-snooker. Minn dejjem nilab il-billiards u naqra snooker, imma qatt ma kontx wieħed. Nilab ġo turnament żgħir ġewwa l-Mosta, il-Horseshoe, u imma il-livell tiegħi m'għandux jaqsam, ġifieri jekk Tony Drago qiegħed jiena. Imma dak ix-xahar li għamilt nipprattika biex nagħmel dik il-performance, ikolli ngħid il-livell tiegħi tela, għax naħseb l-ispirtu ta' Tony daħal fija jiena. Pete, suġġett kemm xejn differenti ħan irbut time machine u mmorru lura fit-tfulija tiegħek. Kif tiddeskrivija tfulija? Naħseb jiena t-tfulija tiegħi kienet waħda ferriħa, dejjem niġri, għandi memorja sabiħa kull nhar ta' ħadd konna noħorġu mal-familja u dejjem niġru fil-kampanja, jew meta jkun is-sajf dejjem immorru l-baħar. Għamiltu xi żmien tgħixu l-Ingilterra, le meta kont tfallim ma' Pete? Missieri kien fl-Air Force u meta il-gvern l-Ingliżi għallhom biex jitilqu kellna biex missieri jieħu l-pensjoni kellna mmorru l-Ingilterra biex ngħixu hemm allura. Kemm kellek żmien, Pete? Kelli 12 sena, allura maġġoranza kważi il-sekondarja kollha għamilta l-iskola hemmhekk. Kif kont ħadd tal-aħbar? Ta' 12 sena isma' rridu nippakjaw ħantilqu l-Ingilterra. Kont eċitat u kont xi avventura u kienet għalija, ġifieri anka il-fatt li ħanara pajjiż ieħor kif illandjajna naraw l-ewwel darba snow, eċitament kbir. U mbagħad meta mort tgħix Kalifornja, kont mill-Ingilterra mort jew kont ġejt lura Malta u rġajt laqt? Le, mbagħad ġejt lura ta' 16 mill-Ingilterra u qisu 8 snin wara mbagħad tlajt l-Amerika. Meta mort LA, Los Angeles, inti kont diġà involut fit-teatru mort kompli tistudja? Le, le. Le. Jiena ġast rrid imur nesperjenza pajjiż ġdid, kultura ġdida, mentalità forsi ġdida u ġast tlajt ma' ħabib tiegħi u mal-boss tiegħi dak iż-żmien u tela l-holiday u mbagħad jiena bqajt hemm. Bqajt hemmhekk. Kif tiddeskrivi Los Angeles ta' snin design? L-esperjenza tiegħi kienet sabiħa ħafna. Barra li huwa post sabiħ, hemm tara minn kollox għandek beaches kbar, kont immur skiing, kont immur fil-lakes u mountains u ġifieri post sabiħ immens. Imma l-iktar il-mentalità laqtitni ħafna għax peress li huwa post kbir u nisħ minn kull pajjiż. Il-kultura hija vasta. Rari kont niltaqa' ma' xi ħadd minn Los Angeles propja. Allura naħseb meta tkun ġo city li jkollha ħafna nies differenti, il-mentalità jista' tkun iktar miftuħa u ikun hemm iktar tolleranza u dawn l-affarijiet. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste and variety. Fior di Vita. If it's cheese, it's Fior di Vita. Pete, tirrakkonta kif it-teatru lilek għenek biex issir taf iktar lilek innifsek u tiskopri iktar lilek innifsek. Ekku, meta tlajt jien ma kellix l-intenzjoni li naqbad l-acting, imma peress li hemmhekk tiltaqa' ma' ħafna actors, xaħat għalli jem audition biex namlu play. U mort jiena u tawni parti. Kienet teatru żgħir, forsi jieħu 50 ruħ, imma għamilt l-ewwel play tiegħi kif tlajt, kont għamilta ta' terrorist. Ma nkunx qed ngħid ħażin jekk ngħid li 12 sena li għamilt Los Angeles, għamilt 12 sena tistudja mbagħad it-teatru. Ija, ġifieri dawk 12 sena kważi kull ġimgħa jew darbtej fil-ġimgħa kont immur ġo klassi u nitgħallem l-acting. Però l-acting barra mill-acting kont qed niskopri lil nnifsi għax naħseb jiena bħala bniedem kont daqsxejn magħluq fija nnifsi
U dejjem rrid niskopri min jiena u niftaħ iktar l-orizzonti tiegħi. Pete, fost il-ħafna xogħol tiegħek rajnik fil-music video ta' waħda mill-bands favoriti tiegħi, Red Electric. Ejja. Ħadd pjaċir nagħmlu dak il-music video u tajjeb ngħid ukoll li 3 snin ilu fi-2019 kelli aċċident bil-mutur u għamilt 12 ġimgħa bil-kast għax ksirt l-aksa. U kif dik il-ġurnata li mort l-isptar biex neħħuli l-kast, kienet dik il-ġurnata li għamilt dak il- Iġveri, speċi nistaw nqisuh bħala ċelebrazzjoni li għaddilek, kollox u rġajt l-ora normali. Kont għadni bil-krozzi, kont għadni ma nistax nimxi sew. Ġifieri l-krozzi tfajthom mal-ġemp u kelli nagħmel dawk il-movimenti li taraw fil-music video. Pete, rajt intervista minn tiegħek u inti qed li sajfu xitwa tibda l-ġurnata tiegħek b'xawer kiesaħ. Meta bdiet didrawa? Dawra l-accident rrid iffokajt fuq in-nifsi biex nimprovja li l-nifsi iktar mill-li kont qabel u narġa' ħajti back on track. U kont qed nara dan l-Olandiż jismu Wim Hof jgħidulu l-Iceman u beda jgħid kemm importanti li l-immune system tkun b'saħħitha u jekk tieħu daw il-cold showers jew ice baths tgħinek jirnexxielek. U bdejt nieħu cold showers kemm fix-xitwa u hekk, jiġifieri sa dalodu għadni kemm ħadd wieħed. Kun onest miegħek jiena bdejt, imma mhux kiesaħ ħafna bħalissa. Jien bdejt, imma ma rnexxilix inżomm, ma tista' kif jaqbad jiksaħ. Kif jaqbad jiksaħ ma rnexxilix, speċjalment ix-xawer ta' filgħodu, għalija impossibbli biex nieħdu kiesaħ. Waħda mill-affarijiet li għamilt biex inkun nista' nissapportih ma kiesaħ. Naqbad song ta' 3 minuti għax nittajmja kemm ħanamel taħt l-ma kiesaħ, għax ovvjament mhux se tagħmel ħafna, imma najtek namel inkanta song waqt li qed ninħaseb lil ma kiesaħ. Tneħħi l-ħsibiet minn fuq kemm hu kiesaħ l-ilma x'qed tiffoka fuq il-lyrics tas-song kif kaf. L-importanti ma taqbax Bohemian Rhapsody għax dik ma tispiċċaqat. Dik ma tispiċċaqat. Però Pete, inti teqpa' anke tow mhux vera sajfu xitwa? Ejwa, għandi ħbib tiegħi nagħmlu mezz biex almenu darbtejn fix-xahar immorru ġifiri inkludi jannar, frar, marzu, l-ilma jkun xi 14 degrees. Bħalissa du ma kesaħx Bħalissa l-isbaħ temperatura. U bat kif jaqbes il-millit, kif jaddu l-festi jaqbad kif naħseb fjannar jibda jiksaħna. Hemmhekk il-veru sfida mbagħad. Ejja. Pete, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla, vera ħadd gost nitkellem miegħek u vera ħadd gost li sirt nafek iktar u żgur li t-telespettaturi ħadu gost daqsi. Għandi ftit rigali żgħar għalik biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi, ħadd titlaq minn hawnhekk b'ħafna tomit tajbin. Fil-fatt grazzi għal Fior di Vita Bacon għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' bacon, taf kif malli kelli żejt il-palat, kif ukoll grazzi għal Nem Candles għalik għandna xemma biex iżżidna atmosfera romantika d-dar u timla kull imkien riħa vera tfuq. Kif ukoll grazzi għal Yogiti għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' tgħid differenti biex talaq il-ġurnata bl-iktar mod rilassanti u b'toma vera tajba. Grazzi u l-lejl tajjeb. Grazzi. Lilkom it-telespettaturi ħanejdilkom biex teqpaw miegħi għax ħammorru l-waqfa żejra ta' reklami kif niġu lura ħanilagħbu kontra 30 sekonda, però qabel infakkarkom li bħalissa għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Sopop Friski Ommi Ma. Intom biex tipparteċipaw tridu tieħdu ritratt bħalissa meta jibda jidher filmat fuq l-iskrin tagħkom ta' Sopop Friski Ommi Ma, tridu tieħdu ritratt ta' television u tibatu li permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi u imbonnici.tv. U dak ir-ritratt li tibatu li grazzi għal Ommi Ma jista' joħroġkom rebbieħa. Qed nistenna ir-ritratt tagħkom. Ħammorru għal waqfa żejra ta' riklami kif niġu lura ħanilagħbu kontra 30 sekonda pa' hemmhekk. Nilaqom lura għal prime time minn notar kemmu kattif qed jgħid li m'għandniex ċans nilagħbu kontra 30 sekonda, però tinkwitawx. Dal-waqt jibda l-weekend, insomma għadna qalbot mill-weekend għax għadna f'nofs il-ġimma. Ejja nkunu pożittivi li dal-waqt jibda l-weekend u fil-weekend issibtu l-ħadd dejjem nilagħbu kontra 30 sekonda. Irreġistraw il-parteċipazzjoni tagħkom fuq in-numru 50612100. Qabel ma nħallikom infakkarkom li jekk tidħlu fil-paġna ta' Facebook tiegħi llum u imbonici.tv ħassibu kompetizzjoni li għandna għaddejja flimkien mal-Benessere Spa. ċans tagħkom
intom li terbħu ftit trattamenti grazzi għal benessere spa tistgħu tmorru hemmhekk tirrilassaw kif ukoll trattamenti ta' sbuħija grazzi għal benessere mhux idea ħażina f'dan iż-żmien tal-fest issib naqra ħina li kien nifsek u tmur tirrilassa għalhekk parteċipa f'din il-kompetizzjoni tieni risposta għal dik id-domanda li poġġejtlek u jekk ir-risposta tkun tajba tkun qiegħed fiċ-ċans li inti tkun rebbieħ. Ngħid grazzi lil Zara li ħadu ħsieb jipprovduli l-ħwejjeġ il-lejla u nagħmlu l-appuntament tagħna għal għada fit-8 u 10 ta' filgħaxija. Għada il-mistiedna tiegħi mija ħadd ħlief Alison White il fuq minn 50 sena karriera fid-dinja tal-ispettaklu. Niltaqgħu Alison għada. Saħħa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Ommima, nutrienti u konvenienti. Your event made perfect with Camilleri Catering. Make this Christmas extra special with a hamper by Camilleri tal-Ħelu. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Eva Garden. Oriental